tal-linja kard qed tintuża iktar minn 60,000 darba kuljum. Fi stqarrija maħruġa mill-Malta Public Transport kien notat li iktar minn 90,000 passiġġier għamlu użu mill-kard minn mindu daħlet fis-seħħ is-sistema l-ġdida. Dan ifisser li huma madwar nofs il-persuni reġistrati b'tal-linja kard li għamlu użu minnha, kif l-ammont totali ta' reġistrazzjonijiet sissa huwa iktar minn 180,000. Is-sistema ta' rimbors għal kull min kien għadu ma rċevix tal-linja kard sal-ewwel u t-tieni ta' Lulju u għalhekk kellu jħallas nhar l-ogħla se tibqa' miftuħa sal-31 ta' Lulju. Dawk intitolati għal rimbors għandhom jibagħtu l-irċevuti bid-dettalji bil-posta sa' din id-data bl-ammont ikun kreditat f'tal-linja kard. Malta Public Transport innutaw ukoll li f'dawn l-aħħar ġimgħat l-iskema ta' monthly cap li bija wieħed jivvjaġġa b'xejn meta tinqabes somma massima kienet ta' suċċess u li sissa hemm 7,000 persuna li qed jibbenefikaw minnha.